Wara li ftit tal-jimilu l-atleta Nila Juice temp suċċess l-sfida The Goals 07 u qasam l-esperjenza tiegħu f'konferenz tal-aħbarijiet fejn kompla joħroġ b'mod mill-aktar evidenti kemm dan l-atleta sar ispirazzjoni kbira għal bosta matul l-aħħar snin. The Goals 07 kienet sfida fejn l-atleta Nila Juice għamel 7 għawmiet madwar għawdex, sfida li għal ħafna kienet tidher impossibbli iżda Nila Juice għamilha possibbli. F'konferenza l-aħbarijiet l-atleta esprima li f'diversi punti matul l-isfida huwa ħass li kienet idea ħażina jew li qabes il-limitu, iżda u spjega li mal-mument li kien imiss mal-baħar kien jinsa l-ħsibijiet kollha u jidħol b'determinazzjoni kbira għall-isfida. Huwa qal ukoll li matul l-isfida kienet jorqod biss massimu ta' satejn kuljum jew f'każijiet oħra kien saħansitra qed jibqa' għaddej għal 15-il siegħa u għalhekk f'ċertu mumenti kien iħoss li ma setax jieħu ċertu deċiżjonijiet. Nila Juice spjega li t-tobba li segwew l-isfida tiegħu qafżawh biex jieħu ħsieb saħħtu u f'dak il-mument ħaseb li ma kien se jirnexxielu jtemm din l-isfida iżda bid-determinazzjoni tiegħu irnexxielu. Meta kien mistoqsi għalfejn jagħmel sfidi bħal dawn huwa qal li jemmen li hija ta' ispirazzjoni li tara lil xi ħadd għaddej minn xi ħaġa hekk u mbagħad ikompli jipprogressa u insista li hija xi ħaġa verament sabiħa li fil-ħajja niġu ispirati minn xulxin.